Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena inqabdu 473 każ ta' abbuż fil-benefiċċji soċjali. Dan irriżulta minn tweġiba parlamentari li tal-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. L-ammont finanzjarju tal-frodi ilaħħaq ftit aktar minn 3 miljun euro. Mit-tweġiba parlamentari ħareġ li l-aktar sena li kien hemm każijiet ta' abbuż kienet is-sena 2011. Matul dik is-sena kien hemm 742 każ ta' abbuż fuq benefiċċji soċjali. Sena qabel iġifieri fl-2010 ġie reġistrat l-akbar ammont finanzjarju ta' frodi bi 3 miljuni u 700,000 euro. Jirriżulta li mill-2010 sa Ottubru ta' din is-sena kien hemm aktar minn 16.5 miljun euro fi frodi fuq benefiċċji soċjali. Fil-baġit imħabbar għas-sena d-dieħla hemm diversi miżuri ta' assistenza soċjali, però fl-istess waqt il-Gvern qed jindirizza wkoll l-abbużi fis-sistema tal-għoti tal-benefiċċji soċjali, l-għanewlieni u li iktar nies joħorġu jaħdmu.